Francis Gallia, anzjan ta' 80 sena mir-Rabat li jgħix il-Mosta, tressa l-qorti l-ħadd filgħodu akkużat b'negliġenza u vjolenza fuq martu li għandha xi kundizzjonijiet tas-saħħa. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest minħabba li l-akkużat huwa kbir fl-età u għax l-akkużi ġejjin minn terza persuna. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-vittma nnifisha qalet li kienet trattata b'mod mhux xieraq mir-raġel tagħha u nstabet fi stat ta' saħħa ta' djufija fiżika minħabba nuqqas ta' ikel sustanzjuż. L-anzjan ingħata l-libertà proviżorja fuq diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 15,000 euro. Rosario Caruso, sqalli ta' 48 sena li jgħix il-Gżira, baqa' jinżamm arrestat fuq akkużi ta' traffikar ta' droga. Caruso ġie mixli li kellu fil-pussess tiegħu 15 gramma droga suspettata li kienet għall-użu ta' traffikar. Fit-tfittxija li saret fir-residenza tiegħu instab ukoll 15 gramma droga u 3,000 euro fi flus kontanti. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet miċħuda għaliex il-qorti ma temmiex l-imputat joqgħod għal kundizzjonijiet li jsirulu kif ukoll minħabba li mhuwiex affidabbli. F'każ separat, Caruso għandu proċeduri oħra pendenti. Indjan ta' 31 sena li jgħix il-Ħamrun li jaħdem bħala xuffier tal-karozzi tal-linja ġie kkundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li jammetta li xerret ritratti ta' natura sesswali tal-eks tfajla tiegħu mingħajr il-kunsens tagħha. Il-pulizija ssekwestraw żewġ mobiles li kien fihom diskursati mal-vittma kif ukoll ritratti tagħha. Il-maġistrat qalet li n-natura ta' dan ir-reat hija waħda serja u mmultat lill-akkużat 6,500 euro li ma' multa trid titħallas fi żmien sena. L-akkużat ġie kkundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li ġiet ikkunsidrata l-kondotta nadifa tiegħu. Fil-konfront tal-vittma inħarġet ordni ta' protezzjoni għal 3 snin. Raġel ta' 32 sena mill-Marsa li jaħdem fis-settur tal-lob inħeles mill-arrest fuq depożitu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 15,000 euro wara li fil-qorti ġie mixli li ħebba l-raġel u kkaġunalu ġrieħ ħfief barma bil-ponta. Il-każ seħħ is-sibt filgħaxija għal ħabta tad-disa f'bar fil-Marsa. Il-qorti laqgħet it-talba għal ħelsien mill-arrest fuq il-kondizzjonijiet li l-imputat ma jsifirx, ma jippruvax ikellem lil xi persuni li għadu jridu jiġdu u li ma jwettaqx reat ieħor.